Aktar kmieni dan ix-xahar, il-Kurja kienet ħabbret li l-attivitajiet interni u esterni marbuta mal-festa ta' Santa Katarina għandhom jiġu mħassra b'rispett lejn l-Arċipried Dun Eric Overend li miet fit-28 ta' April. Id-deċiżjoni ddiżappuntat li żwieten tant li nħolqot petizzjoni online bi protesta bit-tama li l-Kurja tbiddel id-deċiżjoni tagħha. F'din il-petizzjoni kienu nġabru iktar minn 4,000 firma. Din hija t-tieni darba fi ftit snin li l-festa taż-Żejtun ġiet imħassra, hekk kif fl-2010 il-festa kellha titħassar b'rispett ta' John Abela li miet wara esplużjoni f'Kamra tan-Narf ta' Silġ. Dawn l-aħħar ġimgħat kienu għaddejjin laqgħat bejn il-Kurja u rappreżentanti ta' qdiet fiż-Żejtun bilan li jintlaħaq xi forma ta' kompromess. Jidher li minkejja t-tentattivi li saru, il-Kurja ddeċidiet li l-festa tista' tiġi ċċelebrata biss fuq jumejn, il-ħamis u l-ġimgħa u taħt ċertu restrizzjonijiet. Għalkemm jidher li l-Kurja irrevediet id-deċiżjoni oriġinali tagħha, madankollu il-komunità Żejtunija ma kienx sodisfatta b'dawn l-arranġamenti. One News ħa ir-reazzjonijiet ta' xi wħud mid-dilettanti tal-festa fejn saħqu li fil-każ ta' din is-sena il-festa kellha tiġi ċċelebrata fil-jum tagħha. Dakinhar meta miġġan San Kristan, iż-Żejtun kollu qabel u hekk kien bix-xieraq għaliex dan kien bniedem kienet jaħdem fuq il-festa meta miet għall-festa. Però dan il-każ huwa differenti għall-aħħar. Ġifieri jiena naqbel li għandha ssir u dan huwa dritt tagħna li għandna nagħmlu l-festa kif inhu xieraq il-festa kif nafu aħna bl-armar, bil-briju, bil-funzjoni tal-Knisja b'kollox. Mhuwiex xieraq għalina li jsir hekk għaliex aħna kif jaf kulħadd tiżwiet dejjem għamilna festa kbira u aħna festa kbira rridu nibqgħu nagħmlu. Fġieħ il-patruna tagħna. Lejna bħala jiena nixtieq li l-festa ssir bħalma kienet isir qabel, mit-tnejn sal-Ħadd. Efhem l-Arċipried ma mitx kawża li għandha x'taqsam mal-festa, iżda mit kawża naturali. Meta 3 snin ilu San Kristan miet fil-Kamra tan-Nar tal-25 ta' Novembru, hemmhekk iddeċidew l-qdiet li l-festa għandha titħassar għax hu miet bin-nar tal-festa. Imma f'dan il-każ jiena ma naqbilx li m'għandix issir. Għandha ssir u ssir normali u laqas kif qalu li ssir li mingħajr marċi u briju u mingħajr sorpriżi u xejn. Fuq kollox hawnhekk aħna Żejtun għandna festa waħda mill-isbaħ, waħda mill-imsemmija u m'għandix għalfejn tiġi mħassra wara 3 snin li għandna kif ġarrabna 3 snin wara. Apparti minn hekk il-gażini u l-ħwienet ikunu ġat jippreparaw għal dawn iż-żminijiet ta' festa, jġibu x-xogħol u jinħarġu ħafna flus. Apparti ħafna li ntefaq fin-nar tal-ajru u tal-art. Semmi mill-gażin tal-Belant u semmi mill-gażin tal-Aqda Banda Żejtun. Għax dana l-lum mit-papa, da laħaq ieħor, dana festa jagħmlulu għal-papa, għaliex għandu laħal jiċċaħħad minn ċertu affarijiet. Jien hekk nippretendi, u mhux hawnhekk bess għandu jsiru dal-affarijiet, Malta kollha. Ħadna l-koll opinjoni ta' Freddy Abela, dilettant tal-festa ta' Santa Katarina u li jgħix l-Ingilterra u niżel apposta għal-festa. Jiena Malta ġejt kemm il-darba dawn l-aħħar 5 snin ġej u sejjer. Però għal-festa kont li ma nara Santa Katarina 10 snin. U xtaqt li rajta, 3 snin ilu ġejta tal-apposta għal-festa. U ma sarriċ. Disgrazzjalment ma sarriċ, fair enough. Dis-sena ġejt għal-festa, ħatarġa mussassi. Najt jien ok, b'rispett kollu ta' minn mietu dan, għamlu lu sending off tajba, ikun ilu 6 ġimgħat. Il-Papa għandu ġimgħatejn vistu. Il-għala, rispett hemm qiegħed, anke joffru għalih. 6 ġimgħat naħseb jien a bit too long. Il-festa ta' Santa Katarina din is-sena kellha ssir fis-16 ta' Ġunju. Minkejja kull attentat li sar biex iż-żwieten jiċċelebraw il-festa ta' Santa Katarina skont ix-xewqa tagħhom, issa li jonqos ftit anqas minn xahar għal jum tal-festa jidher li mhux possibbli li tinbidel id-deċiżjoni meħuda mill-Kurja.